l'alba minn Marsa Xlok. Insellem l-telespettaturi kolla ta' 1-1-1 Radio u lilkom li tissegwu din l-attività politika minn fuq il-medja soċjali tal-Partit Laburista. Insellem ukoll lilkom preżenti grazzi tal-meħba sabiħa din l-attività politika bissem tal-Prim Ministru mixej tal-Partit Laburista, Dr. Robert Abela. Biex nagħtu bidu għal din l-attività politika nistieda lill-ewwel kelliem il-Ministru għal Għawdex Clint Camilleri. Bonġu Prim Ministru, bonġu ħbieb tiegħi dal-għodu kmieni minn Għawdex għat-tarf l-ieħor ta' Malta. Marsa Xlok, raħal għal-qalbi ferm fejn ukoll għandi memorji tal-esperjenza sabiħa anke meta kont propju nirrappreżenta s-settur tas-sajd ġewwa din iż-żona hekk popolari wkoll ma' dan is-settur u mas-sajjieda tagħna. Minn Għawdex għal Marsa Xlok. U propju daku li qed iwettaq dan il-gvern minn tarf sa ieħor ta' pajjiżna bi proġetti li qatt maraw il-gżejjer tagħna, l-ibliet tagħna u l-irħula tagħna. Minn pajjiż li lura fl-2013 sibniħ arku bteħ b'ekonomija staġnata għal pajjiż li anke wara l-pandemija, li anke waqt gwerra fl-Ewropa, qegħdin minn ta' quddiem nett fit-tkabbir ekonomiku, fir-riformi soċjali u fit-twettiq bla preċedent ta' proġetti għan-nies u għal pajjiżna. Minn l-aħħar fl-Ewropa illum qegħdin minn ta' quddiem fl-Ewropa. Mill-ogħla rata ta' qatt illum qegħdin għall-inqas rata ta' qatt fl-istorja. Minn ħaddiema jitkarbu għax-xogħol għal negozji illum li ma jsibux biżejjed ħaddiema. Mill-aħħar fejn jitlu id-drittijiet ċivili għall-ewwel post fid-dinja. U minn pajjiż li jistenna lil ħadd ieħor sabiex jagħmel l-ewwel pass għal pajjiż li jieħu deċiżjonijiet għalih innifsu, deċiżjonijiet għal niesu u mbagħad ikunu l-pajjiżi l-oħrajn li jimxu fuq il-passi tagħna. Ħbieb tiegħi, bħala l-Ministru mbagħad responsabbli mill-gżira għawċija ma nistax ma nsemmix l-investiment bla preċedent li propju dan il-gvern qed jagħmel ġewwa Għawdex. Ħadd ieħor għamel karriera, karriera ta' 25 sena iwiet jistudja u ma jimplementax. Kienu jsibu kull skuża li teżisti sabiex kollox jibqa l-istess. Dejjem itawlu u jġebdu sakemm imbagħad il-ħaġa tmut fuq omma. Aħna fi ftit snin biss qed inpoġġu lil gżiritna fuq il-mappa Ewropea minn mażra għal mutur ta' pajjiżna bl-aqwa faċilitajiet għal daw kollha li jiġu jżuruna kif ukoll għal sħabna l-Għawċin. L-investiment li qed isir ġewwa Għawdex taħt it-tmexxija tal-Prim Ministru Robert Abela u wieħed bla preċedent. Toroq prinċipali li mill-imġar iwaslu għall-irħula tal-ilvan tal-gżira ħadd ieħor li qata' qalbu minnhom aħna bnejnihom u lestejnihom. Ċentru akwatiku u sportiv pixxina li kienu wedu ilna lura fid-dizajnijiet. Aħna f'erba' snin ser inkunu ħammilnija, bnejnija, iffinixjajnija
u propju s-senaddih lantu għal-ewel darba l-ura l-publiku u l-sportivi tana. Skola primarja fit-ċentru tar-Rabat Għawdex li ħatti uħor ħallija fuq il-karti u ħallew l-tfal tana f-post kundannat. Aħna s-senaddih lankunu qegħdin indaħlu l-ewel tfal tal-primarja fija. U minn konnettività medjokri li sibna mawiċna bil-kumpanija GoZoċen li tagħmel it-telf, aħna mhux biss saħħaħnija u dawwarnija f'kumpanija sostenibbli, mhux biss irdoppjajna traġitti anke bl-introduzzjoni tar-raba vapur, mhux biss introduċejna t-tieni fiber optic cable, mhux biss introduċejna wkoll is-servizz tal-fast ferry bejn il-belt u l-Imġarr Għawdex, iżda ddejjin ukoll bil-ħidma sabiex Għawdex ikollu l-ewwel airfield tiegħu konnettività bl-ajru bejn Malta u Għawdex kif ukoll mal-bqija tal-pajjiżi fil-Mediterran. Din hija l-ambizzjoni li għandna l-Għawdex tagħna u m'aħniex ser nieqfu hawn. Dan ir-ritmu li qbadna flimkien mhux talli m'aħniex ser innaqsuh talli ser inżiduh. U minkejja dan l-Oppożizzjoni bħal donnu xogħol issa sar mhux li toffri pjan alternattiv, mhux li tipproponi proġetti alternattivi, iżda li tipprova li twaqqaf kull tip ta' proġett, kull tip ta' pjan u kull progress li aħna nkunu nixtiequ naraw u nieħdu lil pajjiżna fih. Anzi, biex nkunu preċiżi wkoll, jopponu u jikkritikaw kull ma jagħmel il-Gvern. U d-darba li jgħidu li jara din l-inizjattiva tal-Gvern hija tajba, jgħidu li saret bis-saħħa tagħhom. L-Oppożizzjoni għandha wiċċ infurrat. U daħbib tiegħi. Lil dawn l-elitisti, lil dawn li jaħsbu li għandhom xi dritt divin. Jien ngħidilhom li l-ebda pożizzjoni, l-ebda manovri, l-ebda terrorizmu politiku mhux ser iwaqqaf lil dan il-pajjiż, mhux ser iwaqqaf lil poplu tagħna, mhux ser iwaqqaf lil dan il-Gvern milli jibqa' ikun l-aġent tal-bidla ta' pajjiżna. Aktar ma jattakkawna, aktar ma jżebilħuna, aktar ma jajruna, aktar ikuna qegħdin isaħħuna. Qatt ma ddejjaqna minnhom fil-passat u wis anqas qatt mhux ser niddejqu minnhom illum. Ħbieb tiegħi, f'dawn l-aħħar xhur imbagħad rajna oppożizzjoni politikament iddisprata. Fil-parlament, nistgħu ngħidulkom aħna x'rajna fil-parlament. Ħalli ħadd minna ma jinsa ma min qed jagħmilha u ħalli wkoll ħadd minna ma jinsa ma kif iħarsu lejn kull min ma jaqbilx magħhom. Rajt membri tal-Oppożizzjoni jisfidaw għal ġlied lil din naħa tal-Kamra. Rajt ukoll lill-kollega Michael Farrugia li jiġi m'għedda ġewwa l-Parlament propju minn deputat tal-Oppożizzjoni. Rajt l-Oppożizzjoni titlaq il-barra mill-Parlament għal darba 2-3. Rajt ukoll l-Oppożizzjoni tkeskes il-folla ta' nies li kienu jiġbru qudiem il-Parlament għal ġlied. U rajna wkoll l-Oppożizzjoni li telqet il-barra ukoll meta l-Parlament kien qed jiddiskuti issues sensittiva ħafna bħal mija l-vjolenza domestika. Però l-anzjani tagħna, ma hawnhekk qed nara numru wkoll sabiħ ta' anzjani. Missirijietna, kemm il-darba kienu jgħidulna li l-nazzjonalisti mhux fil-Gvern tittarhom, fl-Oppożizzjoni. Kemm għandhom raġun, kemm kienu propju jafu x'inhu ma jgħidu. Laċċa l-poteri ġenninhom. Oppożizzjoni li aktar ma jgħaddi żmien, aktar qiegħda ssir,
estremista, kemm fil-politika u kemm fl-aġir tagħhom. Però ħbib tiegħi, fejn qatt gvern laburista sab qudiemu triq imwittija. Fejn qatt gvern laburista sab is-sodda mifruxa. Fejn qatt gvern laburista ma sabx lill-forzi konservattivi, lill-elitisti, lill-klassi tal-komdi huma komdu kulħadd ma jkunux fuq qudiemnet biex jimminaw lil dan il-gvern u lit-tmexxija tiegħu. U l-arma tagħna ħbib tiegħi, it-tarka tagħna, is-saħħa tagħna quddiem dan kollu huma n-nies il-Maltin u l-Awċin, il-poplu tagħna. Dan huwa s-sabiħ tal-Partit Laburista, dan huwa s-sabiħ li għandna fil-grupp parlamentari tagħna, dan huwa s-sabiħ li għandna fost il-Ministri tagħna li l-kol kemm aħna. Kull wieħed u waħda minna bdejna minn ġewwa t-toroq tagħna, bdejna minn ġewwa l-pjazzetz tagħna, bdejna minn fost l-irħula u l-bliet tagħna. U għalhekk dan il-gvern f'kull deċiżjoni, f'kull mixja, f'kull tragward li nimmiraw għalih dejjem jibda minn isfel għal fuq u din hija l-politika li tiddistingwina minn ħadd ieħor. Ejdu li jintom ħbib tiegħi fejn qabel is-sena 2013 kont issib il-Ministru li tmur wara biebu jiftaħlek, jilqek u jisimek. Fejn kont issib l-eżukattiv tal-pajjiż li propri tista' tiltaqa' miegħu fil-pjazzetz tagħna, fil-każini tagħna, jew ġewwa t-toroq tagħna. It-torrijiet tal-avorju li kien isakkar, kien għandi s-sakkar ħadd ieħor fihom, aħna ridnihom. U minn fostna forsi tgħaddilu minn moħħu li jibda jtella xi torri ġdid, aħna maħniex ser inħalluh. Is-saħħa ta' dan il-partit tinsab fit-toroq ta' Malta u Għawdex. Intom il-partitarji, intom iċ-ċittadini tagħna, intom li l-kol tixtiequ pajjiżna li jibqa' miex il qoddim u minn hawn ngħid li sakemm il-gvern tagħna jibqa' fost il-poplu tagħna ħajjibqa' jikkmanda il-fiduċja tal-poplu. Bib tiegħi, dan il-gvern dejjem ħaseb f'kull wieħed u waħda minnkom. Żejr kemm hu żejr is-settur indirizzajna il-problemi speċifiċi u hekk ser nibqgħu nagħmlu. Meta ħadd ieħor ivvota kontra iż-żwieġ ugwali għal kulħadd, aħna għażilna l-imħabba. Meta ħadd ieħor lil min kellu diffikultà biex ikollu l-uliet għalulu m'hemmx tagħmel, aħna għażilna l-ħajja. Meta ħadd ieħor kien jibgħat lil ħaddiem ma jirreġistraw għax-xogħol, aħna ħloqna l-opportunitajiet tax-xogħol. Meta ħadd ieħor olla l-kuntijiet tad-dawlu l-ilma, aħna issussidjajnihom. U meta ħadd ieħor daħak bil-kaċċaturi u n-nassaba, aħna sibna s-soluzzjonijiet u hekk ser nibqgħu nagħmlu. Kull istanza, kull deċiżjoni fejn hemm bżonn nitkellmu ser nitkellmu, fejn hemm bżonn ninnegozjaw ser ninnegozjaw, u fejn hemm bżonn li nżommu sod ser nibqgħu nżommu sod u ma nċedux pulzir wieħed li wieħed. U għalhekk ħbib tiegħi, f'dawn l-erba' snin, f'dan l-ewwel mandat elettorali tal-Prim Ministru Robert Abela, f'dan l-ewwel mandat l-aqwa mandat, l-aqwa maġġoranza li qatra pajjiżna. Irridu nkomplu nirreformaw dan il-pajjiż, irridu nkomplu noħolqu x-xogħol u nerfgħu lil ħaddiem il fuq, irridu nkomplu insostnu n-negozji tagħna u fuq kollox irridu nkomplu nibnu din l-akbar forza politika sabiex
tate l-aqwa futow l-pajjiżna. Nirringrazzjakom. Grazie il-Ministru Clint Camilleri. Nisina nissa biex jindirizza din l-attività politika li l-Prim-Ministru mexxej tal-Partit Laburista, Dr. Roberta Bello. Couldn't we the darkest fears all the devil's dish. Grazie Marsa Schlott ta del merħba verament sabiħa. Grazie min qalbi. Natu kelma unżommuha. Dik hija karatteristika prinċipali ta' dan il-gvern. Għalhekk magħna il-poplu dejjem jaf fej qiegħed. Kelma illi tajna bħala gvern kienet illi fejn hemm affarijiet li se tgħu saru aħjar nindirizzawhom u nagħmluhom aħjar mingħajr ebda tkaxkir tas-saqajn, mingħajr ebda skużi. Fej kellu isir differenti irridu nirrikonoxxu illi seta' sar differenti. U aktar importanti minn hekk ngħid jien f'dak ċirkostanzi irridu nimxu iva b'mod differenti. U jekk ma jsirx hekk, jekk ma nimxux b'mod differenti, inkun qed nikser il-kelma tagħkom illi tajtkom lura fl-2020 meta tajtuni l-fiduċja tagħkom biex insir mexxej ta' dan il-partit. Inkunu jekk ma nimxux differenti, inkunu wkoll qed niksru l-kelma illi tajna lill-poplu bħal da żmien sena ilu meta l-poplu tagħna fiduċja tant b'saħħitha biex inkomplu mmexxu lil dan il-pajjiż. U r-rapport tal-Awditur Ġenerali li ġie ppubblikat din il-ġimgħa, it-tielet parti tar-rapport tiegħu dwar il-kwistjoni tal-isptarijiet propju jikkonferma u jagħti prova ċara ta' kemm qegħdin naħdmu differenti. Niftakar lura fl-2020 fl-ewwel attività politika li konna organizzajna ġewwa ħall-qormi wara illi fdajtuni bit-tmexxija ta' dan il-partit. Kont semmejt dakinhar il-kwistjoni tal-isptarijiet. Kont qed illi ridna nħarsu sew lejn din il-kwistjoni, ridna nanalizzawha sew, imbagħad skont dik l-analiżi nieħdu d-deċiżjonijiet. U hekk għamilna. U jixed dan, mhux qed ngħid jien illum, jixed dan li qed ngħid ir-rapport tal-Awditur Ġenerali ta' din il-ġimgħa. Dalgħodu mhux il-ħsieb tiegħi li noqgħod nabbikom bi spjegazzjonijiet tekniċi tar-rapport tal-Awditur dak qiegħed hemmhekk u jista' jaqrah kulħadd, imma l-messaġġ kostanti li joħroġ minn kull parti ta' dan ir-rapport huwa dak illi dejjem għedna aħna. Li ma' steward konna sodi u dejjem għednilhom onoraw l-obligi tagħkom u l-ftehim id-deċiżjoni finali kienet li aħna ma konniex se nibdluh. Dan għamilnieh wara li qisna kollox, qisna x-xenarji kollha, qisna il-konsegwenzi ta' kull xenarju u mbagħad ħadna d-deċiżjoni finali. U jgħidha wkoll din ir-rapport tal-Awditur Ġenerali x-xenarji li investigajna u x'kienet id-deċiżjoni finali. Imbagħad l-ironija ta' fuxini. It-tnejn jippubblika r-rapport l-Awditur Ġenerali. Immorru fil-Parlament nitolbu lill-Oppożizzjoni biex niddiskutu r-rapport ġewwa l-istituzzjoni tal-pajjiż u l-Oppożizzjoni tirrifjuta illi tiddiskutih. U nsaqsi għala jiena. U bdew jgħidulna mhux illum u niddiskutu ħada jew pitada. U nsaqsi jiena, aħna konna din hemmhekk lesti biex niddibattu, tafu għaliex ma jridux jiddiskutuh.
għax jafu li l-gvern qed kontinwament ħares l-interessi tal-pajjiż. Qegħdin nieħdu kull pass li huwa possibbli biex inħarsu l-interess nazzjonali. Dan qegħdin nagħmluh ġewwa pajjiżna anke b'deċiżjoni ewlenija li ħadna wara li ngħatat is-sentenza. Qed nieħdu wkoll kull deċiżjoni b'saħħitha fil-mod kif qed niddefendu l-każ ġewwa l-qrati tagħna kif ukoll fora internazzjonali. U taf l-oppożizzjoni għaliex ukoll ma tiġ tiddibattih ir-rapport tal-awditur għaliex jafu illi meta jgħidulna li aħna dwar il-kwistjoni tal-isptarijiet m'aħna qed nagħmlu xejn, jafu illi mhumiex qed jgħidu l-verità, jafu illi dwar il-kwistjoni tal-isptarijiet dan il-gvern huwa affukat u huwa ċar ħafna anke fid-direzzjoni l quddiem. Illum illi għandna l-isptarijiet, it-tlet sptarijiet lura f'idejna, it-tlet għanijiet jibqgħu illi nkomplu nsostnu u nsaħħu s-servizz tas-saħħa. It-tieni li nipproteġu l-kundizzjonijiet tax-xogħol tal-ħaddiema u t-tielet il-viżjoni l quddiem għall-isptarijiet tagħna. Dak ħbib tiegħi huwa li talab minn għandna l-poplu meta f'Marzu tas-sena l għaddiet tagħna mandat tant b'saħħtu u dak li se nkunu qegħdin nagħmlu. Hekk biss nistgħu nibqgħu mmexxu l-pajjiżna l-quddiem u pajjiżna jinsab miex il-quddiem u se jibqa' miex il-quddiem. L-oppożizzjoni drajnija, semmija Clintus Energia, insemmija jien, moħħhom biss fil-logħba politika partiġana. Meta jandhom żewġ ċenarji illi jafu jilabu fihom, jew jagħtu l-gambetti l-xulxin u jiġġieldu bejniethom. Meta ma jkunux qed jagħtu l-gambetti l-xulxin, jippruvaw ikissru l-pajjiż. Dak huma ż-żewġ ċenarji illi jemnu fihom. Il-filosofija din ngħidilha l-filosofija politika tagħhom. Jaħsbu li biex il-poplu xi darba jerġa' jafdhom, iridu l-ħin kollu jippruvaw ikissru il-ħidma li jkun qed jagħmel il-pajjiż li jpinġu li dak kollu li qed jiġri fil-pajjiż huwa ħażin u huwa negattiv. Dan qed jarah u qed jinnutah kulħadd. U anke hawnhekk li toħroġ id-differenza ewlenija bejnietna u sħabna tal-oppożizzjoni. Tafu anzi ħafna minnkom hawn ġew talmuni, tafu iktar minni, ħafna minnkom hawn ġew ilhom jimmilitaw qed naraw ukoll numru ta' anzjani, ilhom jimmilitaw u jaħdmu ġewwa dan il-partit minn duwa qatt żokorthom. Tafu wkoll li għamilna snin twal fl-oppożizzjoni. Biss kellna perjodu ta' 25 sena fl-oppożizzjoni. U l-poplu meta reġa' f'dana? Reġa' f'dana meta ma ffukajniex biss fuq li nikkritikaw dak li jiġri fil-pajjiż dik tibqa' funzjoni tal-oppożizzjoni mela le. Imma l-poplu reġa' f'dana meta rejnieh illi f'dal pajjiż stajna nagħmlu l-affarijiet b'mod differenti. U dik l-attitudni li l-ħin kollu nuru kemm aħna nistgħu nibqgħu nagħmlu l-affarijiet b'mod differenti f'dan il-pajjiż tibqa' obbligu primarju tagħna. L-lum illi għandna naturalment piż ħafna ikbar fuqna bir-responsabilità tal-pajjiż, piż ikbar minn dakinhar illi konna fl-oppożizzjoni. Għalhekk itwemmin tagħna li rridu nibqgħu l-ħin kollu il-partit tal-bidla. Għalhekk il-ħin kollu nitħaddet magħkom dwar il-bidla. Il-partit l'għandu il-viżjoni, il-fejn. Fejn irridu nieħduh dan il-pajjiż illum, 5 snin oħra, 10 snin oħra. Fejn irridu li Malta għawdex ikunu 10 snin oħra. Fl-istess ħin imbagħad li l-ħin kollu nibqgħu nieħdu d-deċiżjonijiet. Nikkonsultaw, nisimgħu
imma nieħdu id-deċiżjonijiet. U d-deċiżjonijiet li ħadna fl-aktar momenti bsinu kellna diversi momenti jibsil għaddejna minnhom. Kienu propju dak id-deċiżjonijiet li bis-saħħa tagħhom il-pajjiż seta' jibqa' miex il-qudiem għamlu differenza ta' deċiżjonijiet fil-ħajja ta' mijiet eluf ta' persuni u fetħu opportunitajiet ġodda lil ħafna u ħafna nies. Il-kisbiet li qed jagħmel pajjiżna minn ġurnata l-oħra. U li għamilna kemmilna fdati bit-mexxija ta' dan il-pajjiż ejja kontinwament nibqgħu infakruhom. Ejja nkunu gburin bil-kisbiet li ksibna. Ejja ma nħallu lil-ħadd jieħu dal-kisbiet for granted. Għaliex ħbib tiegħi dal-kisbiet daqs kemm għandna qatt nieħduhom for granted, m'għandna qatt inkunu kuntenti illi wasalna. Kull kisba li nagħmlu f'kull ġurnata għandha servi bħala l-bażi biex kontinwament naslu għal aktar kisbiet. Dil-ġimgħa kellna riżultati sbieħ erġajna min-naħa tal-Kummissjoni Ewropea. Kummissjoni Ewropea illi reġgħet ikkonfermat is-saħħa ta' pajjiżna. Fuq quddiem net tafu flimma qasam fil-qasam tal-ħolqien tax-xogħol qegħdin fuq quddiem net bħala pajjiż fejn jidħol il-ħolqien tax-xogħol. Twelidna bħala moviment tal-ħaddiema, twelidna bħala l-partit ta' min jaħdem. U dak il-prinċipju rridu nżommuh dejjem quddiem għajnejna li nibqgħu noħolqu x-xogħol. Anzi magħkom illum nitkellem lilien mill-ħolqien tax-xogħol. Illum irridu nibdew nitkellmu dwar karrieri, dwar opportunitajiet li jagħtu karrieri u għajxien tiktar kwalità lill-ħaddiema tagħna. U l-bażi ta' dan jew ċavetta għall-ħolqien ta' karrieri aħjar jibqa' is-settur edukattiv. Settur edukattiv illi investejna ħafna fih u hekk se nkunu qed nibqgħu nagħmlu. Niftakar fi żmien amministrazzjoni oħra ta' qabel 2013 kienu il-ħin kollu tista' tgħid isemmulna illi kienu qed jibnu skola ġdida kull sena u kienu jagħmlu tajjeb illi jsemmu hekk. Aħna bħalissa għaddejjin biskejjel ġodda u xogħlijiet importanti nsemmi l-iskola tar-Rabat Għawdex, l-iskola tar-Rabat Malta, nsemmi Santa Lucija, nsemmi l-Imsida, nsemmi n-Nadur u nsemmi wkoll dik tal-Imsida. U dan qed ngħidhom fost oħrajn għaliex inlestu dawn u nibdew ukoll mbagħad xogħlijiet fiskejjel oħrajn, imma nista' nagħmlu dan ta' fuq għaliex. Għax il-pajjiż sejjer tajjeb. U mhux biss sejjer tajjeb, imma se jibqa' mixi aħjar. U mbagħad ħbib tiegħi dan jiena li nitkellem dwaru ma ngħidux jiena biss. Qalet ukoll dil-ġimgħa il-Kummissjoni Ewropea. U taf x'qaltilna l-Kummissjoni? Kultant żmien il-Kummissjoni tippubblika t-tbassir tagħha, ġifieri dak li qed bassar il-Kummissjoni għal kull wieħed minn 27 stat membru għax-xhur illi jkunu quddiemna. Fil-każ ta' Malta fejn jidħol it-tbassir ekonomiku, tafux qaltilna l-Kummissjoni li kellha tibdlu u kellha tibdlu ta' fuq għaliex għax kellha ttejbu l-fuq. U tafu għaliex dar riżultati pożittivi għax nemnu fikom, għax nemnu f'pajjiżna, għax investejna bis-saħħa fikom. Dik tibqa' differenza ewlenija bejna u bejn l-oppożizzjoni li aħna nemnu fikom. Jekk żammejna il-kontijiet tad-dawl, tal-ilma, tal-petrol u tad-diesel baxxi, l-oppożizzjoni għaltilna mhux sostenibbli. Jekk tajna
jekk tajna ċekk biex nipremjaw il-bżulija, l-oppożizzjoni qaltilna ma kienx meħtieġ dak iċ-ċekk. Ngħidilha l-oppożizzjoni li dan huwa gvern illi ma daħħalx taxxi ġodda. Anzi, it-taxxi naqqas nihom u dan huwa gvern ukoll li wiegħed li se jkompli jnaqqas it-taxxi u hekk se nagħmlu meta nkomplu nimplimentaw il-pjan tagħna, pjan li vvota lih dan il-poplu u pjan li rridu nkomplu nwettquh. Issa, tafu wkoll x'għamlu in-naħa l-oħra f'dal aħħar jiem. Dawru ħarsithom did-darba fuq il-mekkaniżmu tal-kola, jiġifieri dak il-mekkaniżmu maqbul numru ta' snin ilu bejn l-imsieħba soċjali biex jikkumpensa kull meta ikollok żieda fl-għoli tal-ħajja. U x'jgħidu, x'qegħdin jgħidu? Meta aħna spjegajna illi l-inflazzjoni hija konsegwenza tal-kriżi internazzjonali, tan-naħa l-oħra qalulna qed iġibu skuża. Mbagħad tisma' l-kap tal-Oppożizzjoni jitkellem u jgħidlek illi waħda mir-raġunijiet tal-inflazzjoni hija ż-żidiet li aħna tajna fil-kola. Aħna x'għamilna? Aħna x'għamilna? Aħna għadna għandek dal-fenomenu ġdid, konsegwenza tal-kriżi internazzjonali u tal-inflazzjoni importata x'kif tafu aħna gżira u allura soġġetti għall-inflazzjoni importata. Ma qadniex ċassi, l-ewwel deċiżjoni li ħadna kienet li ma jkunx il-gvern illi jżid il-piżijiet, anzi żgurajna li l-piżijiet nerfgħuhom aħna. Imma għamilna t-tieni ħaġa mbagħad. Aħna għadna. Min kejja dal-għajnuniet kollha li tajna għandek dal-fenomenu ġdid. U x'għamilna fl-aħħar baġit? Għadna ċassi u għamilna kif għamlu pajjiżi oħrajn u għadna m'hemm xejn x'tista' tagħmel. Investejna 16 miljun euro fin-nies, ħloqna mekkaniżmu addizzjonali ġdid biex jagħmel tajjeb għall-għoli tal-ħajja. Minnu bbenefikaw 48,000 familja li huma f'qagħda aktar vulnerabbli. U ħbib tiegħi din ma kienitx miżura iżolata milli għamilna. Tajna kif wiedna fil-manifest elettorali żieda b'saħħitha fiċ-Children's Allowance u hekk se nkunu qed nerġgħu nagħmlu fil-budget li ġej u fil-bqija tal-budgets ta' din il-leġiżlatura. Wessajna wkoll u tejjibna l-in-work benefit u hekk beħsibna nagħmlu fil-budgets li ġejjin. U l-innegozji ħbib tiegħi, l-innegozji ngħinuhom ukoll bl-istess mod illi għenna lill-familji barra l-benefiċċji kollha li gawdew minnhom il-familji tagħna fosthom miżura ewlenija tibqa' dik tal-enerġija. L-innegozji tagħna tajnihom inċentivi aktar b'saħħithom biex iħaddmu aktar nies biex joffru iktar karrieri ta' kwalità u biex itejbu l-operat tagħhom. Huwa b'hekk kumbat mhux b'kombinazzjoni, huwa b'hekk illi ta' kull ġimgħa nirċievi stedinijiet biex ninawguraw aktar investimenti fid-diversi setturi illi jikkomponu l-ekonomija tagħna. Mbagħad mhux tab xejn, illi meta l-gazzett tistaqsew lin-negozji jekk is-soluzzjonijiet li qed tipproponi l-Oppożizzjoni għan-negozji tagħna weġbuhom illi mhux dak li qed tgħid l-Oppożizzjoni li jeħtieġu mhux naturali. Għalhekk aħna nibqgħu l-unika forza politika li kapaċi tmexxi l qudiem l-ekonomija ta' dan il-pajjiż. U allura huwa l-hekk ukoll li aħna nibqgħu l-unika forza politika li nistgħu nibqgħu ngħinu lin-nies konna u se nibqgħu moviment li qatt ma nikkuntentaw b'dak li ksibna, imma li dejjem nibqgħu ffukati biex dejjem nikzbu iktar. Dil-ġimgħa kelli il-privileġġ illi nindirizza l-Kunsill tal-Ewropa ġewwa l-Iżlanda u dakinhar anka fil-laqat informali li kellna qabel ġew fuqi numru ta' mexxejja u qaluli erġajtu ġejtu l-ewwel fir-Rainbow List. Jiġifieri fir-Rainbow List
dwar drittijiet għal-komunità LGBTIQ. U huwa achievement sabiħ illi żammejniet dal-aħħar snin. Imma, x'weġibthom? X'weġibthom? Ma tilhomx wasalna u se neqfu hemmhekk. Tweġiba tiegħi lilhom dakinhar kienet illi propju f'dak il-jum illi fih konna qed nitħattu ġewwa l-Iżlanda, hawnhekk konna din inniedu l-istrateġija l-ġdida l-ħames snin li ġejjin biex inkomplu nikkonsolidaw u nsaħħu il-pożizzjoni tagħna f'dan il-qasam. Għaliex iva ħbib tiegħi, daqskemm irridu nibdlu fejn seta' sar aħjar, irridu nibnu fuq il-ħafna u ħafna tajjeb li għamilna weja nkunu gburin bil-ħafna tajjeb illi għamilna. Pajjiżna huwa leader f'dan il-qasam li semmejt u se jibqa' leader fih għaliex nemnu tant b'saħħa fil-prinċipju tal-ugwaljanza. Imma pajjiżna huwa wkoll leader f'diversi oqsma oħra. Dil-ġimgħa erġajna u rejna dan fil-qasam tal-enerġija kellna il-privileġġ illi nilqgħu f'pajjiżna 9 ministri ta' stati membri Ewropej illi jinsabu madwar il-Mediterran. Tajjeb illi ngħidu wkoll li dis-sena pajjiżna se jkun iċ-ċentru ta' taħdidiet tal-pajjiżi madwar il-Mediterran meta anke wkoll aktar tard din is-sena nospitaw il-Mednajn. U x'kienet l-idea ewlenija illi mexxejna l-qudiem f'dan is-summit f'din laqgħa illi żammejna ġewwa pajjiżna. L-ewwel li r-reġjun Mediterranju ikun hub ta' enerġija nadifa. Illi imbagħad minn dak il-kunċett jista' jixpruna l-qudiem l-idea tal-awtonomija tal-Unjoni Ewropea fil-qasam tal-enerġija, jiġifieri li l-Unjoni Ewropea ikollha l-indipendenza fil-qasam tal-ġenerazzjoni tal-enerġija, illi nimxu l-qudiem lejn Ewropa illi tkun dekarbonizzata, u mbagħad dal-prinċipji waslu biex id-disa' ministri f'dan is-settur tal-enerġija li kienu preżenti ġewwa pajjiżna waslu u firmajna propju dikjarazzjoni ġewwa pajjiżna illi tmexxina lejn id-direzzjoni. Ma mhux biss hekk, mhux biss konna leaders fejn tidħol id-diskussjoni u dak il-ftehim illi ntlaħaq. La stabbilejna issa il-prinċipju twemmin anzi illi l-Mediterran għandu ikun leader f'dan il-qasam. Jiena kelma waħda nagħtikom, nagħtikom il-kelma tiegħi. Illi daqskemm il-Mediterran se jkun leader f'dan is-settur, Malta se tkun mexxejja f'dan is-settur bi proġetti innovattivi u ambizzjużi illi se nkunu qed nimbuttaw il-qudiem fix-xhur li ġejjin. Għaliex illum il-qasam tal-enerġija niftħu fit-tnejn tista' tgħid. Għandek punt minnhom li forsi sentejn se ngħidlu ma kienx ta' stant importanti l-kwistjoni tas-sigurtà tal-provvista u tal-prezz tal-provvista. Mandu faqqet il-gwerra dak il-prinċipju nbidel kompletament u priorità tal-enerġija rinnovabbli tibqa' il-garanzija tal-provvista u l-istabbilità fil-prezz. Imma t-tieni prinċipju illi madwaru jdur il-kunċett tal-enerġija rinnovabbli jibqa' dak tat-titjib tal-ambjent. U huwa fattur ewlieni jekk aħna u aħna se nibqgħu mmexxu qudiem it-titjib tal-ambjent tagħna, il-fattur tal-enerġija nadifa u rinnovabbli tibqa' primarja. Imma l-ambjent ittejbu b'diversi fatturi madu din fl-imkien. Fattur ieħor illi jimbotta favur it-titjib tal-ambjent huwa il-protezzjoni tal-art agrikola tar-raba tagħna. Propju dil-ġimgħa daħlet fis-seħħ riforma illi għamilna fil-qasam tal-qbiela fis-settur agrikolu. Kellna esperti f'dan is-settur li ddeskrivew din ir-riforma bħala l-aktar waħda b'saħħitha li qatt saret fejn jidħol is-settur tal-bidja. U nistieden il-kulħadd imur lura fl-istorja u se jaraw li dak li qalu l-esperti huwa minnu qatt ma kellna riforma kuraġġuża u rivoluzzjonarja fis-settur tar-raba daqskemm hija dik
اللي عملناهنا. ودي الرفورما مبعد تقات وكل ما كويستيوني تا ديشيزيوني يتطيبة وتا فيات يخبطو البريوريتايات تانا بخالا بايس وبخالا كفين داونو مال كزبيت اللي ردو نبقى ونفوكا وفوقهم كزبيت تا بوبلو قبل كلش وما كزبيت تا بوبلو شبروناتي من كابينت وغروب بارلمنتاري لقيت يخدم بالسخة ولي من عونيك نشتيق نرينغراسيوم كلا كمومة الخدمة كولتيفة تاعكم. فدي الأول سنة كنا جروب كنا فوكاتي اللي انتلقوا القديم البروجيتي أولانين الماجور نسيهلهم تالمانيفست الالتورالي بروجيتي اللي كل ضربة اللي نلستوهم ناتورالمنت يعملونا كبورين وفي قتنا راوهم بات اللي البيانة البدلة ايت يماتيرياليزا و هي نزمو دالبيان داك البروبوستا المانيفست مالتا فلمكين بخالا بريوريتا و بخالا اللينيا غويدا تانا و باش نبقاو فوكاتي فوق التوتيق تاع المانيفست الالتورالي اردو نبقاو دايم فوق النها تاع السوا ايا نبقاو نكونو كبورين بايزنا بخالما ايا نبقاو نكونو كبورين بخال ما سيعملونا لاتليتي او تشينو مالتين تانا اكف دي الجيمة اللي جاية سيبداو اللوب تالبايز الزار جوا بايزنا ايا نكونو ورايهم ايا نكونو مخهم هل نابوجياهم ناف اللي كلها كما احنا سنكونو ورايهم عليش ما تخنا نراو البيضة وخمرات بربر احنا ننعدو اتليتي من مدوار لأوروبا كلها لقدنا هناك نصبتاهم جوا بايزنا جو دال بايزا بيختانا جو فاشيليتايت جدا لانفستينا فيهم u li se jitgawdew minnu li jidna ux bis f'dan il-lob immanka l-futur investejna bis-saxħa fil-faċilitajiet imma investejna daqstan tiħor bis-saxħa fit-taħriġ tal-atleti tagħna u għandna jekk Alla jrid bassir sabiħ ukoll għal dak li huma r-riżultati illi qed inbassru. L-isports jibqa' settur illi għamilna u rridu nibqgħu nagħmlu qabża fil-kwalità fih, investejna fl-infrastruttura daqs qatt qabel, semma klint aktar qabel iċ-ċentru sportiv u akwatiku ġewwa għawdex, imma nistidinkom ukoll taraw issa il-pixxina ġewwa Bormla, pixxina illi hija waħda mill-isbaħ fil-Mediterran. Barra minn dan investejna f'faċilitajiet tal-ġinnastika, tal-atletika, tal-handball fost oħrajn u qed ngħidu dan ħalli nagħti biss ftit eżempji. Kollu dan investiment ta' pajjiż ambizzjuż. Aħna gvern ambizzjuż. Investiment li qed nagħmluh għax irridu naraw lill-uliedna jimirħu fil-qasam sportiv. U li mill-qasam sportiv dal-pajjiż jibda jemmen li iva jista' joħloq karrieri. Xi oħra ta' gvern li qalbu tħabbad fil-post it-tajjeb u li għandu l-prijoritajiet it-tajbin. U huwa għalhekk illi quddiem l-istrateġiji tal-imgħoddi ta' ħadd ieħor dak inħalluhom għalihom dak l-istrateġiji tal-imgħoddi. Aħna niffukaw fuq li noħolqu l-ġid għan-nies. Irridu nibqgħu iffukati fuq kif se nibqgħu noħolqu il-ġid tal-poplu tagħna mbagħad li dak il-ġid inqasmuh bejn kulħadd. Iva, ngħixu llum, ħa ngħid love you, llum ngħixu f'dinja illi għandha sfidi ġodda u huma sfidi li huma kbar ħafna.
U l-gvern imma mhux se jaqta' qalbu meta għandu dan l-isfidu qudiemu, anzi se nibqgħu nimxu bil-prinċipju li minn kull sfida noħolqu opportunità għamilniha u nistgħu nibqgħu nagħmluha. Kemm f'pajjiżna nistgħu nibqgħu naħdmu dil-istrateġija l-istess fil-Parlament Ewropew fejn hemmhekk aħna n-erba' rappreżentanti li kontinwament jimbuttaw il-qudiem l-interessi ta' pajjiżna nirringrazzjhom minn qalbi l-erba' li huma tal-ħidma tagħhom, ħidma kostanti favur Malta u kif l-istess mod li illum qed nirringrazzja lill-erba' Ewroparlamentari tagħna ma nistax ma nistqarx magħkom kemm jinkburi bil-kisba li għamel illum id-Deputat Prim Ministru Chris Fearn. L-lum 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 ma jinsabx magħna għaliex propju aktar tard mal-ġurnata kont qed nitkellem miegħu dal-għodu propju aktar tard mal-ġurnata se jinħatar bħala President tal-Assembleja Dinjija tas-Saħħa. Kisba kisba verament prestiġjuża għal pajjiżna, kisba prestiġjuża għal dan il-partit u turi kemm dan il-partit huwa moni bit-talent li bih imbagħad nistgħu nsarfuh f'ħidma għal dal pajjiż illi tant inħobbu. Dak il-kompetenza, dak it-talent li nużaw f'ħidma għal pajjiżna huwa dak illi jixraq għal familji Għawċin u Maltin li jkollhom gvern illi huwa affukat fuq il-bżonnijiet tagħhom, li jkompli jibni futur isbaħ għalihom u għal uliedhom. Fix-xhur li ġejjin se nkunu qegħdin nibdew naħdmu fuq aktar proġetti kbar u ta' fejda l-pajjiżna. Qegħdin ninvestu bil-għaqal pakkett ta' fondi Ewropej f'dan il-proġetti, l-ikbar pakkett ta' fondi Ewropej illi qatt tirnexxielu jġib u jinnegozja pajjiżna. Issimma minn issa il-qudiem il-priorità tagħna tibqa' il-ħidma għal budget illi ġej. It-tieni minn ħamsa, it-tieni budget minn ħamsa. Li se jkompli jibni fuq dak li ħabbarna fil-budget illi għaddiet li għadda u jkompli jwettaq l-elf proposta biex inwettquhom f'elf kisba l-pajjiżna. Iva, sfidi se jibqa' jkollna u se jibqa' jkollna waħda ikbar minn oħra. Imma sakemm nibqgħu naħdmu l-kol flimkien bl-interess ta' Malta l-ewwel u qabel kollox konvint li se naslu, se naslu għax dan jibqa' l-uniku moviment tal-idea ġewwa pajjiżna, l-uniku moviment illi jtejjeb il-ħajja tal-familji. Grazzi tal-appoġġ tagħkom, grazzi tas-saħħa li tagħtuni. Grazzi tas-saħħa li tagħtu lil sħabi. Se nkomplu naħdmu għalikom, se nkomplu naħdmu għal pajjiżna. Din il-kelma tiegħi, il-kelma tagħna u kelmitna nżommuha dejjem għax aħna nemmnu f'pajjiżna. Grazzi. Tal-Partit Laburista Dr. Robert Abela wasanna fit-tmim ta' din l-attività politika. Grazzi lilkom li naqattu magħna f'Marsa Xlokk u lilkom li segwejtuna. Nixtieq ilkom il-kumplament tal-ħadd it-tajjeb insellmilkom.